L-Assoċjazzjoni tal-Pulizija Maltin, l-MPA, publikat position paper dwar l-emendi għal-liġi tal-Pulizija. Position paper li fija qed issostni li liġi ma tipprovdix l-istrutturi neċessarji u ma tiddefinixxix il-poteri u l-funzjonijiet tal-uffiċjali fil-korp. Fil-proposti tagħha l-MPA qed issostni li mid-dokumenti proposti jirriżulta li l-emendi mhux se jwasslu biex it-titjib meħtieġ u n-nuqqasijiet li hemm fil-korp jiġu trattati. Fil-fatt, uħut mill-punti mresqa fil-position paper ma kinux indirizzati u inklużi fil-liġi. Dwar l-iskopijiet tal-korp, l-Assoċjazzjoni qalet li l-liġi għandha tagħmel referenza għall-investigazzjoni u l-prosekuzzjoni tal-offiżi. L-MPA trattat il-bord ta' tmexxija tal-korp tal-Pulizija u qed issostni li liġi tonqos milli tagħmel distinzjoni bejn il-kompożizzjoni, il-funzjoni u l-poteri tal-bord. Jekk dan il-bord mhux se jkollu l-funzjonijiet tiegħu identifikati, speċifikament l-iskop tiegħu se jkun imminat u għalhekk il-bord għandu jkollu l-funzjoni li jara x-xogħol tal-kummissarju u tal-kap eżekuttiv tal-korp. Dan fil-waqt li għandu jingħata l-poteri neċessarji biex jopera b'mod effettiv u mingħajr ostakoli. Dwar il-Kummissarju tal-Pulizija l-MPA tilqa' terminu ta' 5 snin għal din il-kariga. L-Assoċjazzjoni sostniet li l-abbozz ta' liġi ma jikkunsidrax l-instabilità li teżisti fil-korp tal-Pulizija minħabba li fl-aħħar snin ma kienx hemm qbil dwar il-persuna li kellha tkun il-Kummissarju. Proposta tal-assoċjazzjoniji li jinstab il-mekkaniżmu biex li lin mid-dibattitu politiku ikun hemm qbil fuq il-Kummissarju tal-Pulizija. L-Assoċjazzjoni tkellmet ukoll dwar il-kap eżekuttiv tal-korp u qalet li responsabiltajiet inklużi f'din il-kariga ma jikkorrispondux mal-istess kariga. Dan għaliex il-Kummissarju hu responsabbli mit-tmexxija tal-korp u l-kap eżekuttiv responsabbli għall-aspett amministrattiv u operattiv. Il-liġi tipproponi li l-kap eżekuttiv irid jirrapporta lill-Kummissarju u għalhekk il-kap eżekuttiv mhux se jkollu l-poteri eżekuttivi tal-korp jew tal-impjegati ċivili fih dan il-korp. L-Assoċjazzjoni tal-Pulizija trattat ukoll il-ħidma tal-Pulizija barra l-ħinijiet tal-korp fejn l-Assoċjazzjoni qed issostni li l-membri għandhom jiddedikaw il-ħin kollu tagħhom għas-servizz tal-korp, iżda ma jistgħux jiddedikaw ħajjithom kollha l-korp. Fil-waqt li taqbel li x-xogħol tal-Pulizija hu delegat, l-Assoċjazzjoni qalet li l-liġi se żżomm lill-Pulizija milli jagħmlu xogħol part-time li jkun konfliġġenti għal responsabbiltajiet ta' pulizija. Għalhekk l-MPA qed tipproponi li jkun hemm lista ta' liema xogħol part-time jista' jsir mill-Pulizija. Dwar id-dixxiplina l-Assoċjazzjoni qed tissostni li l-emendi huma biss kosmetiċi u bla sustanza. L-MPA proponiet li jkun hemm reviżjoni tad-dixxiplina ħalli dawn jiġu jirriflettu żminijiet tal-lum fosthom id-drittijiet fundamentali tal-Pulizija. L-Assoċjazzjoni temmen li l-ases tal-Pulizija Sekondarji qed iservu biss bħala ċentri ta' informazzjoni u mhux ikunu ta' benefiċċju effettiv għas-soċjetà. L-MPA qed tipproponi li l-ases sekondarji għandhom jingħalqu jew jiġu konvertiti f'ċentri ta' informazzjoni immexxija min nies ċivili.